Wara 23 sena minn meta saret għall-ewwel darba l-warm-up track fil-Matthew Micallef St. John fil-Marsa sar investiment qawwi fil-manutenzjoni tagħha. Il-warm-up track hija strippa twila 140 metru u tintuża mill-atleti biex isaħnu l-muskoli tagħhom qabel kompetizzjonijiet. It-tisbieħ u l-manutenzjoni ta' dan il-warm-up track kien ilu mwiegħed is-snin u l-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar spjega kif Sport Malta mhux biss bidlet l-art kollha ta' track, iżda sar ukoll xogħol madwarha. Fost l-oħrajn tneħħa l-ħaxix ħażin li kien idawwar l-istrippa u sar landscaping ġdid. Is-Segretarju Parlamentari Krista Ġu spjega kif dan iċ-ċentru huwa wieħed internazzjonali u jilqa' fih atleti barranin tal-ogħla livell. Il-mod kif qed naħdmu li inħarsu lejn dawk id-dixxiplini li għandhom ċertu bżonnijiet u ma nikkonċentrawx fuq dixxiplina waħda. Aħna nemmnu li qasmu x-xogħol li qed isir f'dixxiplini differenti. Faċilitajiet fejn għandhom numru ta' bżonnijiet naħseb ikunu qegħdin nolqtu ħafna sports differenti. Is-Segretarju Parlamentari spjega wkoll kif l-intenzjoni ta' Sport Malta hija li kull federazzjoni tkun involuta mill-bidu sal-aħħar fit-tisbieħ ta' postijiet jew fit-tfassil ta' proġetti oħra. Dan bilan li r-riżultat aħħari ikun wieħed li jissodisfa lill-isportivi.